Il-kap nazzjonalista Adrian Delija infex f'dadija oħra ta' negattività u attakki. F'intervista ta' nofsija fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, Delija allega li l-investiment mhux qed jersaq lejn xtutna kawża ta' tnaqqir fir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Mhuwiex qed jersaq lejn pajjiżna. Dan jikkontrasta ferm mal-aħħar statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li juried kif l-investiment f'pajjiżna żdied b'2 biljun euro. Fis-stqarrija l-Partit Laburista staqsa xi kredibilità jista' jkollu Adrian Delija meta jitkellem dwar reputazzjoni, meta Delija nnifsu għandu akkużi ta' ħasil ta' flus li dejjem irrifjuta li jkun investigat dwarhom. Dwar Għawdex li fl-aħħar snin ra l-inqas rata ta' qatt fl-istorja u tkabbir ekonomiku ikbar minn ta' Malta, Delija qal li l-Gvern qed jinjora lill-Gżira Awċija. Dal-Gvern ma tax każ iktar Għawdex, rema lil Għawdex u issa biex jipprova jisu jiġbor ġieħu f'daqqa waħda raġa' bid-diskors u bil-propożizzjoni tal-mina. Waqt li saftitilu kien jgħid li jaqbel ma' dan il-proġett, Delija issa qed jakkuża lill-Gvern li bil-mina se jirrovina lil Għawdex. Ħalli jirrovina Għawdex ukoll. Delija nfax f'attakk isteriku fuq is-settur tal-edukazzjoni. Fl-istess ġimgħa li ġiet inawgurata sitt skola ġdida minn dan il-Gvern f'6 snin. Dan il-Gvern ma pjana xejn, ma fetaħ skejjel. Kompla jsejjaħ il-prefabricated classrooms bħala containers. Dan anki jekk dawn il-klassijiet huma mamra blaqwa faċilitajiet, tant li anki l-Union Maltija l-għalliema approvat l-użu tagħhom. Imma aħna fil-containers issa ġejna, it-tfal tagħna fil-containers biex jitalmu. Adrian Delija kompla jmeri sewa magħruf meta sostna li l-Gvern ma implementax dak li wiegħed u l-faqar żdied. Dan fl-istess ġimgħa li għat-tielet sena konsekuttiva, il-Gvern ħareġ bonds għall-anzjani b'investiment ta' 100 miljun euro biex ikomplu jtejbu it-dħul tagħhom. Dak illi wieħed mhux tal-li ma sarx tal-li issa qed jikber dawk illi huma fil-faqar jew friskju għal-faqar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.